wassalna l-gvern illi għamel U-turn oħra. Waqt il-programm tiegħek il-mexxej Laburista Joseph Muscat għalli sa tnejn li għadda il-Leader of the House Carl Mifsud Bonnici għalli l-gvern ma rridx jintrabad b'limitu fuq il-ħin għad-diskussjoni. Iżda wara laqgħa tal-grupp parlamentari il-gvern biddel femtu u ddikjara li lest jagħmel 2:30 fis-seduti ta' 2, ta' 3 u tal-4 filgħaxija u 2:30 oħra il-ħamis filgħodu. Il-mexxej Laburista għalli d-diskussjoni kollha seta' tissir faċilment f'waħda jew żewġ seduti, imma l-gvern għażel li jtawwal u jaħab il-problema għal raġunijiet partiġjani. Huwa sintomatiku ngħid jien ta' kif taħdem is-sistema GONZPN u għaliex allura dal-pajjiż għandu tant problemi. Għax għandna Prim Ministru li minflok jifhem li għandu problema, jaffronta l-problema u r-realtà u l-konsegwenzi tagħha, ilu issa ħanidħlu dal-waqt fit-tielet ġimgħa taħrib minn wara l-kantonieri u li ma qed iwassal assolutament imkien. Joseph Muscat fisser kif issa l-sistema ta' GONZPN jista' jkun risq għalejn it-tmiem tagħha qed jittieħdu deċiżjonijiet li juru li hemm sinjal ta' paniku. Daqqa waħda l-proposti ta' Franco De Bono dwar il-qorti ta' Drugs Court li kienu anke proposti tal-Caritas. Daqqa waħda illum tħabbar li ħassir. F'daqqa waħda tħabbret il-proġett tal-flood relief. Daqqa waħda tħabbar li l-gvern dar Kutrum Bajs għamel U-turn fuq il-liġijiet ta' ċensura. Dal-waqt jitħabbar li sibna z-żejt, jew ħansibu z-żejt, mhux ma neskludix, qed nistennija tfaqqa. Qed isiru wkoll numru kbir ta' telefonati mid-dar ċentrali biex dak li ma sarx man-nies fl-aħħar 4 snin isir lejn l-aħħar ta' din il-leġislatura. Jien nemmen u għandi fiduċja fil-poplu. Nemmen li l-poplu mhux ħajħalli min jerġa' jitħabb bih. Joseph Muscat temm jgħid li jiġri x'jiġri fil-vot ta' sfiduċja, il-kriżi hija inevitabbli u Lorenz Gonzi ma jistax jiggarantixxi l-istabilità fil-pajjiż. Jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu gvern ġdid lest jiggverna bi grupp parlamentari kompatt u maqut u joffri l-aqwa kabinett fl-istorja b'nies tekniċi uħud b'esperjenza politika u oħrajn li għadhom ġodda fl-istorja politika.